L-aħħar fażi tar-rotot il-ġodda fit-trasport pubbliku tidħol fis-seħħ mill-Ħadd li ġej. Fid-dawl ta' dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi laqqa lis-sindki u rappreżentanti tal-Kunsilju Lokali ta' Malta fejn ġie spjegat it-tibdil fir-rotot il-ġodda tat trasport pubbliku li ħafna minnhom daħlu fis-seħħ fil-ġranet li għaddew. Permezz ta' dan it-tibdil li tfassal wara konsultazzjoni wiesa li saret mal-pubbliku, it-trasport pubbliku se jkun qed jilħaq aktar nies bi frekwenzi aktar spissi, b'rotot li se jiġu mtejba u anke b'rotot ġodda. Il-karozzi tal-linja se jkunu qed jagħmlu 2.5 miljun kilometru aktar fis-sena u dan b'introduzzjoni ta' 142 karozza tal-linja addizzjonali magħmra b'magni Euro 6 u fost l-inqas li jnizzu l-ambjent. F'għawdex ir-rotot il-ġodda daħlu kollha u s-servizz qed jitħaddem bla problema. Matul il-laqgħa s-sindki u rappreżentanti tal-Kunsilli Lokali ingħataw fuljett li se jkun qed jitqassam fid-djar Maltin kollha fil-ġranet li ġejjin. Il-fuljett jinkludi l-lista kollha tar-rotot li se jkunu attivi mill-20 ta' Diċembru il quddiem. Dawk preżenti ngħataw iċ-ċans li jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom lill-uffiċjali ta' Transport Malta li mexxew il-laqgħa. Fost l-interventi li saru kien hemm sindki li esprimew sodisfazzjon li reġgħu iddaħħlu ċerti rotot antiki li kienu tneħħew mill-operatur preċedenti, kif ukoll għal fatt li qatt ta' rotot issa se jilħqu nies li qabel qatt ma kellhom servizz.